Is-sena 2020 hija leap year, iżda xi tfisser eżatt? Tista' tgħid kulħadd isejħilha hekk, iżda kont taf li bil-Malti tissejjaħ sena biżestili. Leap year tiġi kull 4 snin, iżda lix iseħħ dan, id-dinja tieħu 365 ġurnata u ftit anqas minn kwarta ġurnata oħra biex iddur max-xemx. U għax mhux possibbli jkollna kwarta ġurnata żejda kull sena, dawn jingħaqdu f'erba' u jissarfu f'ġurnata oħra kull 4 snin. Wara 30 sena id-29 ta' frar ta' din is-sena reġa' ħabat is-Sibt u filwaqt li mintwielet nhar id-29 ta' frar din id-darba jista' jiċċelebra eluq snin fil-jum propju, qatt irrealizzajt li mintwielet bħallum ma jistax jiċċelebrah dak li ngħidulu il-Lucky Birthday. Għax li darba din l-okkażjoni tiġi kull 4 snin lil dak li jkun tinsertalu l-eqreb meta jalaq 28 sena qabel il-Lucky Birthday. Għaldaqstant, dawn ikollhom jagħmlu bħalma jagħmlu fis-snin l-oħra, jiġifieri jiċċelebraw fit-28 ta' frar jew fl-ewwel ta' Marzu. Fosmijiet li twildu bħallum magħruf aħjar bħala Leap Year Babies, hemm il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez fl-1972, ir-rapper u attur Amerikan Ja Rule fl-1976 u ftit ta' snin ilu mhux ħażin il-kompożitur Taljan Gioacchino Rossini fl-1792 u l-Papa Pawlu III fl-1468. U fil-waqt li sa mill-1967 fid-29 ta' frar, il-fanatiċi tas supereroj jiċċelebraw eluq snin Superman. Iżda mhux Clark Kent, it-tmien Prim Ministru tal-Gżira Awstraljana ta' żmanija James Milne Wilson, ironikament twiled f'din il-ġurnata fl-1812 u miet fl-istess ġurnata iżda tal-1880. Interessanti wkoll tradizzjoni partikolari abbinata ma' dan il-jum fl-Irlanda, tradizzjoni li tmur lura għal 5 seklu, meta n-nisa kienu jkunu mħeġġa jieħdu l-opportunità ta' din il-ġurnata biex jipproponu għażwieġ lir-raġel li jkunu qed joħorġu miegħu. Jidher li tradizzjoni kienet inbdiet biex tgħin il dawk in-nisa li kienu jħossu li l-irġiel kienu qed jieħdu fit-tul wisq biex jipproponulhom. U fl-Iskozja kien jingħad li min jitwieled fid-29 ta' frar u sfortunat fl-imħabba, filwaqt li fil-Greċja kienet titqies fortuna li koppja tiżżewweġ f'leap year jew speċjalment propju f'dan il-jum.